Hemm bżonn ta' strateġija li tkopri l-bżonnijiet tal-ġenerazzjonijiet futuri u fl-istess ħin tindirizza dak li għad issaħħa lill-ekonomija preżenti. Għal dan id-deputat Prim Minsitru Louis Grech waqt sessjoni speċjali tal-MCESD it-tnejn filgħodu. Saħaq li dan jista' jintlaħaq biss permezz ta' trawwim ta' kompetizzjoni permezz ta' aktar innovazzjoni, sostenn favur l-ambjent u titjib tar-riżors uman. L-importanza li wieħed jgħid li aħna qed naraw li jkollna viżjoni ta' pajjiżna għall-futur, viżjoni li tkun ta' pjan integrat kemm ġejjin mill-fondi tal-Unjoni Ewropea, kemm dak li huma tal-budget nazzjonali, kif ukoll anki fondi li jkunu jistgħu jġib self mingħand l-EIB. Aħna qed naraw li b'dan il-mod wieħed jibda jindirizza il-prijoritajiet ta' pajjiżna. U l-prijoritajiet li jkunu qed mhux sempliċiment jikkonsolidaw dak li għandna, però anki li aħna nagħtu bażi soda għal ġenerazzjonijiet futuri, kemm il-lat ekonomiki, soċjali u ambjentali. Il-preżentazzjoni tad-dokument lill-MCESD hija biss l-ewwel parti tal-proċess. Il-pubbliku ġenerali huwa mistenni li jagħti l-opinjoni tiegħu sas-6 ta' Settembru permezz ta' konsultazzjoni pubblika nhar l-4 f'Malta u bħallum ġimgħa f'Għawdex bis-suġġerimenti tal-pubbliku jkunu kkunsidrati u inklużi fil-programm tal-fondi Ewropej. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi tal-Unjoni Ewropea Ian Borg saħaq li d-dokument li huwa approvat mill-Kabinett jirrifletti l-prijoritajiet tal-Gvern. Kemm Ian Borg u kif ukoll il-Ministru għad-Dialogu Soċjali stnew li dan id-dokument jinkludi l-allokazzjonijiet tal-fondi neċessarji sabiex jintlaħqu l-miri tal-Unjoni Ewropea sas-sena 2020.